Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qal li f'pajjiżna jrid iddaħħal setturi ekonomiċi ġodda l-istess li propona qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Setturi ekonomiċi li minkejja din id-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech diġà jeżistu f'pajjiżna bin-numru ta' impjiegi fih danhom dejjem jiżdied. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal dan waqt intervista fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd filgħodu. Intervista li bħal f'ħafna oħrajn qabelha reġa' tkellem fuq il-pjan ekonomiku tal-Partit Nazzjonalista, pjan li tniżżel fil-manifest elettorali tal-partit mimli żbalji u li saħansitra kien ikkritikat mill-medja indipendenti għan nuqqasijiet kbar li kellu fosthom in-nuqqas ta' costings. Dan ngħidu issa minn 3 xhur 4 xhur qabel l-elezzjoni tas-sena l-oħra li aħna rridu pilastri ekonomiċi ġodda u ndaħluhom il-pilastri ekonomiċi ġodda. Hekk kif għamilna fit-tmeninijiet, fis-sittinijiet, fid-disajnijiet, hekk kif għamilna fil-bidu ta' dan il-millenju. Hekk kif għamilna kull meta konna fil-gvern. Il-kap nazzjonalista qal ukoll li mal-partit tiegħu igawdi kulħadd. Dan qalu anke jekk ġimgħa ilu l-eks Prim Ministru Nazzjonalista Lorenz Gonzi iddefenda d-deċiżjonijiet li ħad dwar l-awsterità għaskontu hekk taħdem il-biċċa. Dwar il-perjodu li fih impona bil-qalb il-kontijiet esaġerati tal-elettriku fuq il-poplu, Gonzi għalhekk. Dak iż-żmien aħna il-pis enormi li kien waqa' fuqna biex nżommu l-elettriku għaddej, il-fabriki għaddejjin, eċetera, kien jirrikjedi li nieħdu ċertu deċiżjonijiet. Din it-tip ta' politika għadha regola tal-Partit Nazzjonalista, tant li l-kap tal-lum Bernard Grech qal li jekk jolgħu il-prezzijiet tal-enerġija barra jolew f'Malta. Żied ukoll li l-għajnuna tal-gvern fis-settur mhux sostenibbli u għandha titwaqqaf anke jekk din kienet ir-raġuni ewlenija għal xi xloli tal-ħajja li laqatna kien fost l-inqas l-Unjoni Ewropea kollha. Għaliex aħna tried and tested. Sa dan it-tant Bernard Grech kien partiġjan għall-aħħar fuq il-każ ta' Jean Paul Sofija filwaqt li attakka lill-Prim Ministru Robert Abela minflok żamm ma' dan is-suġġett tant sensittiv u naqqas ukoll milli jappella sabiex issir ġustizzja.